Fis-sensiela Qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-Dinja Rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Insemmilkom u nilqakom għal 5 episodju. Sar-raba' episodju sirna nafu li qrib tmiem is-seklu 18 l-ordni tal-kavallieri f'Malta kien beda jiddajjef. L-għajnuna li kienet tasallu minn barra minn Malta, l-aktar minn Franza, bdiet tixxotta. Napoleon kien qiegħed ilaqqat kull ma jsib biex iżomm l-armata tiegħu u l-ħtiġijiet tal-armi u bastimenti. Dan in-nuqqas beda jinħassew Malta u l-poplu Malti beda jixba taħt il-ħakma illi aktar ma tmur aktar bdiet tiddajjef. It-talim illi beda jxerret Napoleon mela ras in-nies tad-dinja, l-aktar fl-Ewropa. U l-Maltin ma naqsux li jiddakru minnu għax kien miżewt bi kliem ta' ħeġġa illi wieħed għajxien aħjar. Michele Anton Vassalli u Censu Barbara kienu fost iż-żgħażagħ illi l-aktar illi bdew ixewxu l-poplu Malti. It-tixwix ma kienx biss biex iwittu triq għall-miġġa tal-Franċiżi f'Malta, imma ukoll kontra l-ordni. Dan it-tixwix ġibet il-qilla tal-ordni fuqhom, u għalhekk dawn it-tnejn fost żgħażagħ oħra ġew maqfula fil-ħabs ta' Sant'Elmo. Is-Sinjura Bettina kienet mara sinjura. Kienet taf tmur man-nies għax kienet ħelwa femila u fi kliema. Min hemm jew minn hawn bil-għajnuna tal-kavallier Blaka seħħela tħarrab mill-ħabs lil Michele Anton Vassalli u l-Censu Barbara. Censu Barbara ma li sapruħu ħieles rrid imur minnu fih fħal qormi jara lil missieru illi kien wasal fit-tmiem ħajtu. Fid-dar iltaqa' maħutu u kif kienu kollha miġburin l-aħħar kliem ta' missieru kien biex jibqgħu maqudin u jżommu l-ommhom bħala kap tal-familja. Hekk kif il-missier miet, waslet l-aħbar illi l-ordni sar jaf bil-ħarba ta' Michele Anton Vassalli u Censu Barbara mill-ħabs. Bil-għajnuna ta' Sur Eugene Mangione, Censu Barbara saħlu jimbarka fuq bastiment li kien sejjer lejn Franza. Michele Anton Vassalli ma tħajjarx imur ma' Censu Barbara, ħass illi l-ħtiġa tiegħu hawn Malta kienet aktar ta' siwi. Barra minn hekk kien laħaq tefa' għajnejh fuq Margherita illi tiġi oħt Censu Barbara u koll jekk kien jaf li din kellha f'moħħha lis-Sur Eugene Mangione. Issa bieħa qiegħda illi George illi jiġi Censu Barbara u li kien ixaqleb lejn l-Ingliżi. Meta sar jaf illi ħuh kien ser jinbarka fuq bastiment Franċiż, mar jiġri fuq feluka li fuqha kien hemm xi Griegi imsieħba mal-Ingliżi. Lil dawn għarrafhom bil-bastiment Franċiż li kien jinsab ħdejn l-imħażen ta' Pintu. Sa dan il-waqt tajfa soldati tal-ordni u xi nies tad-dejma marru fid-dar ta' missier Censu Barbara, ifittxu lilu u lil Michele Anton Vassalli. Dawn ġew milquha fil-bieb minn Dun Pietru Pawl b'sajla illi ħada qattabla ħabel magħhom u ma ħallihomx jidħlu ġewwa fejn kien hemm il-katavru sħun ta' Sur Piet illi jiġi missier Censu Barbara. B'dana kollu t-taħbita li ħa Dun Pietru Pawl swiet fix-xejn għax il-kap tas-soldati webbes rasu u s-sokta bit-tiftix ta' Censu Barbara u Michele Anton Vassalli mad-dar kollha. Kif għaddew il-ġardina u telaw l-erba' tarġiet għall-ewwel kamra tad-dar, sabu ma' wiċċhom lil Dun Pietru Pawl b'sajla, illi billi kien sema bħal geġwiġija fit-triq kien ħareġ jara x'ġara. Malli ra l-iżberri, Dun Pietru Pawl inħasat u għadab, dar blerra fuq il-kap tagħhom u staqsih bla ħniebes. Għaw x'inhu ġej? Għaw x'inhu ġej? Għaw x'ġejtu tagħmlu? X'ġejtu tagħmlu hawnhekk? Ġejna nfittxu lil Censu Barbara u lil Michele Anton Vassalli, dawk illi dal-lejl ħarbu minn Sant'Elmo, dak illi ġejna nagħmlu hawnhekk aħna. X'ġejtu tagħmlu? X'ġejtu tagħmlu? Hawn il-katavru ta' Missier Censu ssejbu minn dal-lejl u għadhom kadejn ikasmuh. Dak illi ħassejbu intom hawn ġew, dabbru raskom, dabbru raskom. Il-kap tal-iżberri tħawwa tal dik l-aħbar u ħares lejn sħabu donnu biex jara huma x'jidrilhom. Iżda rom
kollha b'wiċċhom imqit u bixra ta' gburija. Ishom kienu mdorrijin jagħmlu mal-mewt. Aħna nittifel ġejna fitxu mhux il-messar. Qal il-kap u mett idu biex iwarrab il-qassis minn qoddiemu. Imma Dom Pietru Pawl baqa' jebes fejn kien u fil-waqt li Alla kemm xejn leħnu qal lill-kap. Kħat intannejlek li hawn ma sibux maħrubejn minn ħabs. Hawn nissa wasib. Lازم نكتين بك مينات الفتى الكاب تدار ذاك اللي عصيبه. ماغو لو غمني جايتو ما تغاوش اللي القادة تاخم عون تخدم قلوب ناس الميت. فيش وصلنا وفيش وصلنا شن أصفيان. Għal dik iċ-ċanfira, il-kap tal-iżbirri aktar webbes rasu u żied fil-qilla ta' qalbu. Wiċċu dbaren, kemmex u xbeħ u ġabar xufteħ, mbagħad għamel sinjal bidu n-nies tiegħu u bla ma qisu lil Dom Pietru Pawl telaw jiġru taraġ qishom il-pup wara ħaruf. Warrab min-nofs ħanadu. Fil-li għandkom raskom jibsa daqs il-ġebel tafux. Qed ngħidilkom illi hemm raġel mejjed hemm fuq. Imxu warajja. Ma fadal ma lejn ħadd u lejn xejn. Imiskom tistħu biss tirfsu l-adba ta' din id-dar. Għattilkom issiktaw imxu warajja u tatux widen ta' dak. Aħna għandna ordni x'naqdu. Kif daħlu fis-sala ta' fuq, sabu qudiemhom il-kadavru tas-surpiet stendut fuq it-twavel mottin bil-faldrappa sewda. Madwaru kien hemm xi 4 ħbieb kibja u ħemla iqastu r-rużarju. Għal dik id-dehra ta' swit il-qalb, l-iżbirri waqfu u tħawdu fil-waqt illi dawk li kienu fil-kamra inħastu u daħru f'daqqa lejn il-bieb donnom imħajrin jixħtu l-isfel lil dawk illi kisru l-ħemda tal-mewt. Kmandant, għajli, għaf, illi ma kienx għadħarrif dak il-qassis tafx. Ta' bilħaq illi għawn kadavru stendut hawnhekk. X'nagħmlu? Għawn mhux nsibu xejn ta' għallik milli ma nsibu xejn. Bniedem mejjed mhux se jgarrixni lili. Saktaw fitxu u ħallikom il-klim żejjed. Tardu mażwali, kulħadd ifittax għal rasu. Bl-irkejjen, bl-armarji, snieda, fitxu qalbu kull fejn iħassibkom ħażajn. Ħaffu, iżaw! Iva, sur kmandant, Iva, sur kmandant. Għara se nibdew. Ġonna min-nofs, intom ħanaddu. Ejja, iżaw, warbu! L-iżbirri ma damux jaħsbuha. Ma najr nxterdu maswali, ifittxu fl-irkejjen u jiftku armarji, gwardarobbi u snieda, saħansitra, ħarġu fis-setaħ biex jaraw isibux lil-maħrubin. U meta hemm ma sabu xejn, 2 minnhom telaw fuq il-bejt u l-oħrajn niżlu isfel, daru l-ġardina u marru saħansitra fil-kantina u taw daqqatajn sa ġewwa l-forn. Sibtu xi ħaġa? Xejn, kmandant. Baħ, kullum kien baħ. Tajjeb, intom it-tnejn, marru fuq il-bejt u għara ssibu xi ħaġa. Ejwa, kmandant, intom. Dawra mal-ġardina. Kollu fil-dajna. Kollu tsaw, intom it-tlieta għal miegħi fil-kantina. Ejja, ħaffu. Għawdlum, taqtaw sikkina, kmandant. Sibtu xi ħaġa? Xejn, kmandant, xejn. Laħ u dabru rashom ja ġrieden li huma. Issa se ngħidlu l-gvernatur meta jarani mort lura jiġdi f'idi, Se ngħidlu? Imma aħna x'naħtu, kmandant, x'naħtu aħna jekk laħqu ħarbu? Naħtu mela ma naħtux. Stenna ftit. Dak mhux forn hemmhekk. Forn? Annara. Iva, forn, kmandant, dak. Taħseb illi daħlu jistaħbew hemm ġew. Mela tista' tgħid x'jagħmel bniedem qed jaħrab mill-ġustizzja? Iftaħ il-bwejba għatlek! Niftaħa? Iva, ftaħa! X'qed tistenna? Għalla sawn. Għawni. Miftuħa, kmandant.
X'namlu? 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 Idħol! Idħol għatlek! Nidħol? Ma jidher xejn, kmandat ġew! Glam ċappa! Għatlek! Idħol! Is-saqaf tal-fon baxwis, kmandat! Kif taridni nidħol hemm ġewn? U hemm glam taqtaw b'sikkina u ma nara xejn! Kaxkar! Idħol! Kaxkar! Nitkaxkar? U jekk joħroġ għalija xi xurdi, x'nagħmel jekk joħroġ għalija xi xurdi f'dak it-tlam. Għatlek, idħol! Idħol! Bdejni, se jiswilek, għares! Kolla sew, għarani tħad. Telmaw xaħġa ġewa, Ġaj, mikrofon, oġmet, ma kull fejn tħares, kmandant. Madana kollu kienu daħlu fid-dar xi 4 ħbieb oħra ta' Barbara u xi ġirien biex jaraw x'kien inqala. U ħadd minnhom ma kellu fehma li żiegħel bl-isbirri. Il-poplu kien imxabba mis-seta żejda li kellhom in-nies tal-ħaq u fuq kollox kien imxewwex kontra l-kavallieri u dawk ta' madwarhom. Malli ġriet il-kelma illi l-isbirri kienu daħlu bla raj fid-dar ta' Surpiet u ma tawx kont tal-hemm u tal-ħsara ta' niesħu, l-irġiel ta' dik in-naħa qamu fuq tagħhom fil-waqt illi n-nisa qalu kull ma ġie fil-sienhom. F'kemm wieħed irott salib, ġriet ix-xnea mar-raħal u qajmet dadija ta' illa. Kieku l-isbirri mxew bil-għaqal jew kienu rażnu ħruxithom, aktarx illi ma kien jinqala xejn, iżda dawk illi telgħu fuq il-bejt huma u niżlin kif kienu mdadin għax ma sabu xejn, fettillhom raġgħu daħlu fil-kamra tal-mejjed. U wieħed minnhom mar jarfa' t-tarf tal-faldrappa biex jara kienx hemm xi ħadd moħbi taħta. Dak kif urtlek jien, kmandant. Dawk ħarbu, issa billi qattalli li ħarbu. Jien semmur ngħidlu l-gvernatur, semmur idi b'fejdej, komplu fitxu, rridhom taħt idejja, tismawni? Iva, kmandant, iva, għan komplu, Giuseppe. Se nidħol din il-kamra jien, se tidħol il-kamra tal-mejjed, terġa' mhux ġatħannem ġew? Iva, ma taħt il-mejjed, taħt il-faldrappa, qed taħsibni ħażejn. Mawdara l-affarijiet tiegħek m'hemmx bil-mod u xemmar bisra iħarsu lejna toq. Ma jridu xejn biex jaqbżu fuqek u jigranfawk. Moħħu kemm. Fejri ġadi ħalent, mhux la tħalltu hawn ġew, xi tridu? Raġel mejjed hawn, se tagħmel? Ħalli għandek il-faldrappa! Għal-tagħmel ta' tindaħħax! Għara kif narretta ma tistħajx raġel mejjed! Għara xinu ma jagħmlu! Se tħalluhom! Barra! Kemm nittaqwal taħt il-faldrappa hekk! Barra! Aħraġ barra! Aħraġ ma nagħmlek xagħmel! Dik kienet qisa taqtira petrolju mixħuta fuq gozz ġamar. Is-Sinjura Rosanna u binta Margherita infexxu f'bikja qawwija. Anton ħataf minn u l-isbirr kif kien baxxut u tefgħu mal-art. L-irġiel daru mal-isbirr l-ieħor għal ftuħ il-barra mill-kamra u gerbuh it-taraġ. In-nisa bdew iwersqu kemm jifilħu f'daqqa waħda f'dik id-dar ta' Luttu Ħemda qamet ħamba l-instamat sa nofs ir-raħal. Il-ġirien kollha ħarġu jiġru, in-nisa kif kienu fid-dar bil-kmiem imxamrin u bid-bielet tax-xogħol u b'xarhom imħabbel min bl-anbuba fidu, min b'imbrat tar-raddina tal-ħalġ u min b'satal. Kollha jferfru jdehom u jħampqu u jgħajtu u jisħtu lis-soldati u l-isbirri.
L-irġiel ma baqgħux lura imma ħadu bixra illi dbeżza. Min qabad ġebla, min ħataf ħatar u min ġib midra. Bdew rasqin bil-qajla l-qajla lejn id-dar ta' Surpit u mill-leħħa ta' għajnejhom deru illi ma kienux rasqin lem biex jieħdu bit is-soldati. Dawn sabu ruħhom fil-qalba ta' ċirku nies imeddin għalihom u mitlufin f'dadija tal-biża'. Kull ma jmur iċ-ċirku ta' illa beda jidjieq u l-dejn iferfru bdew joqorbu lejn wiċċ l-isberri illi ħalewn irmiet u xarrab bil-araq. Il-kap tal-isberri daħal f'qoxortu u ħas dexa tiġri ma' ġismu. Talat l-oqla fi grizmu u blaħan maħnuq għajjat. Ma tistħawx raġel mejjed, ġeġu tal-fuħat! Mandkom ġieħ għal-ħat, għal-ħat! Narukom aħna, narukom! Negrif laħweċċak! Araw se tamlu bidejkom tafawx! Ara se tamlu bidejkom! Marru bil-kwit lejn darkom! Ikun aħjar għalikom! Ejja! Aħna kull ma qegħdin namlu nabdu l-amar illi tawna! Ejja eżaw! Marru lejn darkom! Marru lejn darkom għax jiswilkom! ħadd ma taħawiden għal dik it-twissija tal-kap. Anzi, xi wħud aktar ħraġu. Għajjat xi ħadd mill-folla. dak li jintam! Żied qal flien ieħor. Tansan! Dak li għandkom! Entom tajdu li entom Maltej! Ħanna! Warsqet waħda mara. Qalu xi tnejn għalenija. Xi ħadd tafa żrara u minnu fih qamet taħwida tal-biża'. Min jajjat, min isaffar, min jixħat il-ġebel, min ifenven stanek u mdiri u min iwaddab kull ma jiġi għal ideħ. Ħafna minn l-isbirri u mis-soldati intlaqtu xi wħud indarbu. Dawk in-nies tal-armi twerwru u kien hemm min minnhom rafa l-azzarin biex jiftaħ in-nar. Għadwadbu l-ġebel! Jek se tkomplu titfaw il-ġebel, sa niftħu n-nar! Sa niftħu n-nar! Warbu! Marru lejn id-dar! Marru lejn id-dar għax se niftħu n-nar fuqhom u se jinxteret id-dem illum! Kienet se ssir taqtija tal-waħx, imma Alla riet illi dak il-ħin wasal bil-ġirja dun Giuseppe Caruana, il-kapillan tar-raħal, imsieħeb ma' Sur Dovik Abela, is-Sur Slawgat u xi 4 tirjuż kbar tar-raħal, li minnu fih bdew iduru fost in-nies, iwissuhom, iberduhom u jifirquhom minn xulxin. Oledi se tagħmlu! Marru lejn id-dar oledi mhux postkom isimgħu minni! Se tagħmlu bidejkom! Warbu l-ġebel minn idejkom u l-armi marru lejn id-dar! Beda jgħajjat il-kappillan. Tajlux il-illa ta' mikom oledi! Aħsbu tajjeb qabel ma tiġu fil-għali! Ħallikom minn dawn! Għalilhom fil-waqt li wara bidu l-isbirri u s-soldati. Dawk nies bla qalb sur kappillan! Ġew qalbu d-dur ta' Surpit! Kif għadu għala għajnaħ? Għajjat raġel daqs ġolf. Messa sajrin nanġaw, sajrin se jitilqu. Qabes is-Sur Slaw fil-waqt illi dar lejn il-kap tal-isbirri u bleħan sħiħ għallu. Hon nistiħak u morru mnejn ġejtu, hon nistiħak u morru mnejn ġejtu. Għallik minn imma, setaqat illum ibni. Il-kap baqa bejn ħaltejn u donnu kien se jgħid xi ħaġa, iżda s-Sur Slaw reġa' olla leħnu u għamarlu bil-qilla. Imma hon għallek għallik minn imma, għat ngħidlek, warrab minn daw, warrab minn hawn. Il-kap dlonk fem li kien jaqbillu jwarrab, l-aktar meta ħares madwaru ura l-nies tiegħu mgerxin u mħedlin bil-biża' biex ma jorix ruħu li kien ser jaħrab. Dar lejn is-soldati u qalilhom: Marru nfittxu x'imkien ieħor. Ejjew,
Marru fitxu ximkien ieħor. Kien għadu anqas spiċċa l-kelma meta s-soldati u l-iżbirri tqanqlu u telqu bil-għaġla mnafrin u mrażnin imiddu riġlejhom bil-ħeffa u dlonk iħarsu lura għax jistennew xi tefra ta' ġebla. Ejja nħaffu l-post, qabel ma tiġi għar. Illum nistgħu nadduha b'waħda. Beżajjed t-tawa xisina kint. Ejja, ħaffu riġlejkom. Kien hemm xi żewġ tirġiel li kif kienu madbin qabdu ġebel mill-art biex jixħtuhom għal ras is-soldati, iżda malli meddew idejhom isurslaw ġeral fuqhom u żammhom fil-waqt li beda jgħajjat biex berret lil kulħadd. Għamlu ġeleb, nitfawlhom irbu ġebliet oħra, u mela x'nagħmlu nħalluhom imorru b'xejn? X'għamlu? Ħalluhom imorru fil-kwiet minn ġew ma nsitux naqilgħu ċattilkom. X'inwa qed jgħidilkom morru lejn il-Knisja l-proċessjoni ta' Kristu l-xox. Mela tibqgħu morru ejja obduna. Wisrihom il-kappillan Karwana. Dak il-qassis twajjeb daħal fid-dar tal-mejjed. Ras Sinjura Rosanna u lieda kinux jeħtieġu xi ħaġa, sabbarhom mill-aħjar illi seta' u ħareġ. Sinjura Rosanna, kien ħtieġu xi ħaġa li nista' naqdikom fiha jien? Le, Sur Kappillan, ma jonqosna xejn, niżuk ħajr. Tajjeb mela jiena se nerġa' mmur lura lejn il-Knisja x'għandix nagħmel ħafna llum. U forsi niġbor xi nies miegħi milli hawn barra. Kompli, Sur Kappillan, u nitolbok biex titlob għal ruħ żewġi. Tieħux ħsieb minn daqshekk, Sinjura Rosanna, tieħux ħsieb għallejtkom jien. Saħħiet, Sur Kappillan. Ġabar in-nies li kienu għadhom iħampqu fit-triq u ħadhom miegħu lejn il-Knisja. Minna ħażejn ma dewwiqnihom xi erba' ġebliet oħra milli waddabnilhom ta'. Ħallik mill-twaddab il-ġebel int. Ejjew miegħu fil-Knisja forsi tuni daqqatejt fil-proċessjoni. Ejja ħaffef. Dak iż-żmien il-proċessjoni tal-Għid kienet toħroġ filgħodu. Il-fratellanzi kollha kienu jieħdu sehem bad kbir ta' fratelli u wara li jduru r-raħal kollu, r-refija tal-vara ta' Kristu rxoxt, fl-aħħar biċċa ta' triq mill-misraħ ta' San Franġisk sal-Knisja ta' San Ġorġ, kienu jitilqu b'saħħa kbira. Iġerru lil Kristu fuq spallejhom fost l-isparar tal-murtali u tal-ixkubetti, id-daqq tal-qniepen, it-tfieħ tal-qassatat, iċ-ċabċib tal-idejn, l-ajjat ta' tfal u l-ferħ ta' kulħadd. Dakinhar sar aktar ajjat u storbju għax in-nies kienu donnom għadhom inferfrin u mbaqbqin wara l-laqgħa li kellhom mas-soldati u mal-iżbirri. Ix-xnija dwar ir-rewixta li kienet qamet bħal qormi ma damitx ma waslet il-belt. U kif dejjem jiġri fi ħwejjeġ bħal dawn, għamu ħafna jdut u tpaċpiċ. Ix-xewwiexa inqdew b'dik l-okkażjoni biex iżidu jħawdu u jagħtu n-nar u jqajmu d-diżordni. Sar ħafna tnassis u tgemgim kontra l-kavallieri. U kien hemm ukoll min beda jolli leħnu kontra l-Grammastru. Is-Sinjura Bettina kienet għadha mxaħxħa fis-sodda. Taħseb fil-festa kbira illi hi u oħta kellhom fil-palazz. Tiftakar fil-mistednin, tmaħħaħ fuq it-qardix tagħhom, iġġib quddiem għajnejha għaddaq, is-sfin, iż-żgħil, id-tbissim u t-telfa ta' ferħ u ta' għena illi mlew il-palazz u għaxqu lil kull min kien hemm. Mitlufa f'dawn il-ħsibijiet ħalwin, is-Sinjura nsiet il-laqgħa bil-moħħbi li kellha f'dak il-lejl mal-ħbieb ta' Franza u l-konfofa tagħhom biex jitajru l-Grammastru minn fuq it-tron ta' Malta. Insiet ukoll is-sem li kellha fil-ħarba mill-ħabs ta' Ċensu Barbara u Mikiel Anton Vassalli. Iżda ma damitx ma ftakret fihom u minnu fih taru minn moħħa il-ħsibijiet ta' fruha u daħlu flokhom oħrajn ta' għawġ u qerq.
il-qaddejja tas-Sinjura daħlet f'daqqa waħda, mifxula u mferfxa, bl-aħbar ta' dak illi kien ġara fħal qormi. Milli jidher, il-qaddejja kienet semat minn xi ħadd illi kien kabbar mhux ftit ix-xnija u qala minn żniedu ħafna ftietaq dwar il-laqa illi s-soldati u l-isbirri kellhom mill-qriema. Senjura, x'ġara kif ħasatni dal-għodu. Il-nies taħal qalmej għomu kontra l-kavalleri. X'inhu? X'għadd? Qalet is-seftura b'nifisha maqtuħ. Is-Sinjura Bettina berqet għajnejha, donna ma tridx temmen. Ħajli sewwa xi smajt. Dal-għawdew l-qrema ħabtu għan-nies tas-sultan illi marru jfittxu li xi ħadd illi ħarab minn taħt tiflejn dawn il-nial illi għadna madwarna, Sinjura. Ix waħda din? Is-Sinjura qamet bil-qiegħda fis-sodda. Deret maqtuha u mħawda għal dak illi semat, wiċċha tqarras u xufteha inġabru bħal ta' bniedma ħosbiena u beżana. Imbagħad staqsiet. Ħajli smajt jekk qabduhomx lil dawk illi ħarbu. Mhux bess ma qabduhomx, Senjura, imma qalew xaba li ma ngħidlekx mingħand il-qrima. Int fejn tafu dan? Staqsiet is-Sinjura. Smajthom jgħidu fit-triq. Kulħadd qiegħed jitkellem fuq dak illi ġara bħal qarmi. In-nies mexew lejn kif ngħidlek jien, kien hemm min qal illi ġara d-dar. Is-Sinjura Bettina baqgħet sikta għal ftit tal-ħin, donna kienet mitlufa fi ħsibijiet kbar. Imbagħad daret lejn il-qaddejja u qaltilha: Mur għajt is-Sur Pawl illi sejra nkellmu, fimtni? Ejwa, Sinjura, rani sejra. U għafilni tal-li tħalt fuq hekk dal-għodu ma supportajx illi ma ngħidlekx. Għamilt sewwa. Is-Sur Pawl Parisio, ir-raġel ta' oħt is-Sinjura Bettina, kien bniedem għoli fuq tiegħu, wiċċu serju, bixritu, qattu, mixjietu, kollha jixħdulu nisel il-kbarat. Kien bniedem illi jġib soġġezzjoni. Ma kellux xeħta ta' raġel aħrax, imma l-imġiba tiegħu kienet ta' wieħed li sorf qalbu u jaħbi omtu. Bejn is-Sur Pawl u s-Sinjura Bettina ma kienx hemm ġibda speċjali. U kien jistma' bħala oħt il-mara tiegħu u kien iżomma toqgħod fil-palazz tiegħu l-aktar biex ma jeksirx ix-xewqa ta' martu li ma kienitx trid tinferet minn oħta. Madankollu Sur Pawl u s-Sinjura Bettina ma kienux jaqblu fil-femijiet tagħhom. Is-Sur Parisio kien bniedem maqtuħ għalih waħdu u ta' ftit kliem u kellu l-femijiet u x-xewqat tiegħu dwar il-ħajja. Kien bniedem konservattiv. Għalih kull tibdil u tiġdid kienu kollha ħwejjeġ żejda u xejriet moderni xejn ma kienu jinżlulu. B'daqshekk mhux jiġifieri illi hu ma kellux ambizzjonijiet. U kien tal-fema illi dak illi hu tradizzjonali u dak illi hu stabbilit kellhom jibqgħu isaltnu. U s-saltna tagħhom kellha tkun riservata għal dawk illi kienu mdorrijin fiha bħalma kien u niesu ta' qablu. Allum se nieqaf hawn. Sa ma nerġgħu niltaqgħu, islim. Għadkom kemm smajtu silt oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuseppe Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.